sera festiva mijiet ta' tfal mimlija entużjażmu inaqdu flimkien biex ingħata bidu għal Festival Zigużajk, festival bi programm imlewen ta' produzzjonijiet li jiġbor fih il-fuq minn 24 proġett b'xogħol lokali u anke internazzjonali minn 8 pajjiżi differenti. Waqt l-ewwel attività ltqajna ma' Sillu, iż-żiemel ikkulurit tal-lob ġgantesk li se jkun qed idur mat-toroq tal-Belt Valletta matul Zigużajk għax jaf li se jiltaqa' ma' ħafna tfal u żgħażagħ biex jilgħab magħhom, proġett tal-artist Matthew Pandolfino. Morna bit-tema ta' ġugarell, nofsu ma' nofsu ġugarell, għażilna żiemel relatat ukoll mal-belt kif kienu jivvjaġġaw u għodna jivvjaġġaw ukoll sal-lum. Ġie mid-dinja tal-Iġganti, ġie għal-festival ta' tfal Zigużajk, akkumpanjat ma' l-accordionist Brian Tonna. Mart il-Prim Ministru Sinjura Michelle Muscat ħeġġet li tfal biex jattendu flimkien mal-ġenituri tagħhom u fil-waqt li jieħdu gost jaraw kif jistgħu jiżviluppaw aktar il-ħiliet kreattivi tagħhom. Intant fil-programm ta' Zigużajk se jipparteċipaw 150 persuna biex jittellaw 181 prestazzjoni. Illum dal-għodu tfal ġew għat jattendu għall-ewwel produzzjoni li għandna li hija Zigużajk huma kelma nota, ġifieri li jassir l-Istitut Kattoliku. Bħal attivitajiet, bħal kull sena Zigużajk, kun hemm selezzjoni sħiħa ta' attivitajiet ta' produzzjonijiet minn barra minn Malta internazzjonali kif ukoll xogħol kummissjonat ġdid minn artisti Maltin. Ġifieri nħeġġeġ il kulħadd jattendi. Il-festival se jibqa' dej sal-20 ta' Novembru u l-attivitajiet huma mirati minn trabi sa tfal li għandhom il-fuq minn 13-il sena. Huwa mistenni li mal-24,000 viżitatur jattendu għal dan il-festival annwali.